Nar it-tlieta filgħodu nataw id-dettalji dwar il-finali fuq ħames lobiet mill-kampjonat BOV tal-basketball tal-Irġiel. Il-protagonisti se jkunu Bupa Luxol u Floriana MCP Car L-ewwel finali minn ħamsa se tintlab nar sibt li ġej fl Il-coach tal luxol John Tabone waqt konferenza tal-aħbarijiet qal li tim tiegħu jinsab determinat li jirbaħ dan it lettax il-kampjonat fl-istorja u jammen li bi player Samuel Degwara l-uksol u għati maħjar, izdajkun zbalja kontra Floriana, b konfidenza zejda. Minna ħati l-Presidenta Florjana jimmerċiqa għallin sabkonxu li t-tim tijaw muwiex favorit f'din il-partita, madan kollu l greens umma determinati li jissiltu biex jirbħu l-ewel kampjonat f'dawn l-axar ħames snin. Intant il-Presidenta l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Basketball Paul Sultana. Għal jappena għajr jiġi fit l-istaġun, mill-ewwel jibdew xogħlijiet estensivi -man -nazjonali ta' manutenzjoni fil padiljun nazzjonali li hemm f'Taqali.